Gvern Laburista qed jirrikonoxxi l-poplu biżel li għandu pajjiżna u kull ħaddiem se jibqa' jiġi premjat b'aktar opportunitajiet. Sostna dan il-Prim Ministru u mexxej Laburista Roberta Bela waqt li kienet jiġi intervistat minn Manuel Mikallef fuq One fis-sfond li ftit jiem oħra pajjiżna se jkun qed jiċċelebra l-festa ta' Jum il-Ħaddiem. Għandu riżorsa dan il-pajjiż li hija aqwa minn dik ta' kull pajjiż ieħor, ir-riżorsi umana, it-talent tal-ħaddiema tiegħu. Mela jagħmel ħafna sens iva illi ninvestu bħal qatt qabel biex dak it-talent inkomplu nimbuttawh il-qudiem. Hawnhekk fakkar kif sa mill-2022 l-hawn il-Gvern iffirma mal-140 ftehim kollettiv li qed jissarfu f'żidiet ta' 2 biljun euro għal eluf ta' ħaddiema flimkien ma' titjib fil-kundizzjonijiet tagħhom. Dan fil-waqt li Gvern Laburista daħħal il-liġi li llum il-ġurnata tara li l-ħaddiema tal-forzi dixxiplinati kollha jistgħu jissieħbu f'trade union. F'dan ir-rigward, Dr. Bela rrefera partikolarment għat-tieni ftehim kollettiv li ġie ffirmat għal ħaddiema tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. U għamel referenza wkoll għal ftehim kollettiv iffirmat għal 500 impjegat tal-Aġenzija għas-Servizzi tal-Qorti li dawn tal-aħħar raw żidiet sostanzjali wkoll fil-pagi tagħhom. Intant, Dr. Bela fakkar kif fi żmien ta' gvernijiet preċedenti dawn it-tip ta' ftehimiet ma kienu qatt isiru. Fi żmien fejn rajna il-kundizzjoni tal-ekonomija tagħna tmur il-baħar, il-pista d-dejn ta' dan il-pajjiż tela għal rekord negattiv mhux pożittiv ta' 70% ta' dak li jipproduċi. Ħaġa li ma temminix. Għax kieku tgħid imqar il-pista d-dejn sploda l fuq. Però konnet ngħidu lil ħaddiema u lin-negozji tgħid forsi wieħed jifhimha. Ma tifhimix xorta ta' għax turi inkompetenza. Imma ngħidu kieku forsi tittollera. Illum għenna mill-pandemija l-qoddim, jiġifieri saħansitra konna tinħallsu s-salarji tal-privat fejn tista' tasalek iktar waqt pandemija. Jiġifieri għenna daqs qatt qabel u l-pista d-dejn minn 70% llum niżilni għal 46.3 u 46.4%. Il-Prim Ministru fakkar kif dan hu possibbli grazzi għall-ekonomija u finanzi b'saħħithom li għandu dan il-pajjiż. Il-Prim Ministru temm jgħid li ċ-ċelebrazzjonijiet ta' Jum il-Ħaddiem huma għal kull ħaddiem Malti Wawċi, Partit Laburista li qed jixpruna l-ħaddiem b'impjiegi ta' kwalità aħjar, kundizzjonijiet tax-xogħol li qed jissaħħu u aktar appoġġ lil ħaddiema kollha. U nhar il-ġimgħa niċċelebraw Jum il-Ħaddiem b'dak li verament għamilna, dak il-140 ftehim kollettiv li bihom tajna kundizzjonijiet tax-xogħol aqwa lil ħaddiema tagħna, b'suq tax-xogħol illi huwa l-aqwa wieħed, dan il-gvern jekk tgħid li forsi waħda mill-ikbar achievements illi irnexxilna nagħmlu huwa l-aktar gvern li qatt irnexxielu joħloq xogħol fl-Ewropa kollha. L-iktar gvern immexxi minni huwa dak li l-aktar ħoloq xogħol fl-Unjoni Ewropea sħiħa.